Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi Arnold, għal darbohra. Illum lajiet għajdut lajiet fuq il-flora u fauna da Malta. Da s-soġġett rid nagħmlu miegħek għax inti ovvja qed taqbad soġġetti fil-podcast tiegħek li huma naqa xettiċi u huma borderline bejn hemm evidenza u hemm ħafna spekulazzjoni wkoll u hemm ħafna nies li nifaċċjaw ir-realtà. Ma jemnuhomx. Ma lesti nemnu b'fantazma fl-ajru li ġab id-dinja, li għamilha f'sebatijiem, li toqgħod titloblu bil-lejl u jwedek l-affarijiet u da. U li għandu daqna twila u bl-appost li u x'nafien. U mbagħad ma nemnux f'affarijiet li għall-inqas hemm ħil ta' evidenza fejn ir-reliġjon biex ma qgħodx indur mal-lewża m'hemmx farka evidenza. Storja avventata fuq l-oħra u minn ġenerazzjoni għall-oħra bdejna nemnuhom. Allora jienet, ħantik xi ħaġa li anke jien ħadd kedda biex Arkham Movier huwa bbażat bħal reliġjon fejn jitlu riċerka ta' speċi aljeni, letteralment il-UFOs, u fejn jitlu affarijiet itwemmin tal-bniedem. Il-bniedem lest li jemmen dak li samma mill-antenati, imma mhux lest li jemmen l-affarijiet li hemm evidenzi ċari moderni. Sewa? Ġifieri, bekk għandna daw il-knies kollha u daw l-affarijiet kollha, u jiena mbagħad fija neħel fija dil ħaġa. Għax fis-suġġett tiegħi, tgħidli x'għandu x'jaqsam mal-Wordin u l-Gramsci u l-affarijiet l-oħra li tistudji inti. Però jiena mort sideline u dejjem kien jinteressani, peress li jien għandi background ta' agrikoltura, studjat l-agrikoltura u hekk. Nintaqa' ma' ħafna nies li jekk qed ngħidhom isma' toqgħodlux dak is-serpa x'jagħmel ġid jikol il-ġieden. Jiġu nipisku zajdu li imminti taf li s-srib jitlu fħal itrabi biex jisirqu l-ħalib. Tisma xi waħdek. U tibqa bħal ek miftuħ, issa jekk inti ma tipprovax teduka nies toqgħod tidlu dik ħmerija u dik hekk. Però daw ġej minn stejjer. Ġifieri, hemm minnhom għandhom farka verità u hemm minnhom huma pure fiction xibża l-bniedem. Sewwa. Semmejna s-srib. Mela, s-srib għaw Malta għandna 4 speċi u għandna ħafna introdotti xabaw jaqalaw fuq rashom ma nafx kif għadhom jeżistu. Ġifieri, qed jinqerdu bil-bex, qed jinqerdu bil-valenu, kull wieħed li naraw noqtluh. U dawn huma kollha speċi benefiċjali immens, ġifieri. Kollha protetti. Kollha protetti bil-liġi u kollha jagħmlu ġid immens għax jekk serb daħal ġo darek, isinjal li inti għandek problema ta' ġrieden. Mhux is-serb il-problema, però s-serb għandu isem ħażin. L-ewwel l-iktar isem gravi l għandu huwa li imsemmi fil-Bibja ta' Adam u Eva, allura jippreżenta l-ħażin. San Pawl ukoll. Jekk tidħol Malta semmejt inti mawx għalik San Pawl. Li dana farfar il-lifa, jiġifieri u neħħa l-valenu kollu ta' Malta. Fil-verità m'hemmx. Neħħa għallin jara. Ma neħħa xejn fil-verità. Li ma għamel xejn, jien li qasġi Malta ma nżomma, ħabbat x'imkien ieħor. U imma il-lifa hija speċi ta' serp li hija constrictor, ir-ross. Irridi qatt ma seta' tkun valenuża. U meta ngħidu neħħa l-valenu f'Malta, ma neħħeħ xejn, għadu fil-sin in-nies. U t-tieni għandna ħafna annimali valenużi, il-brimp kollu jeżisti Malta huwa valenus. Issa ħilu li il-brimp mad-dinja kollha huwa valenus, però jkollu livelli differenti ta' valenu jew kellu snin differenti kif jikdmek. Allura ħafna brimp Malta mhux perikolus. Però għandna l-balta żunżan. Alla jekk inigżek ħasrek. Għandna tipi ta' żnażan li jistgħu jagħmlu ħsara. Għandna serb valenus. L-Algerian whip snake. Il-cat snake.
Il-Ketsnik Valenus. Il-Ketsnik Valenus. Il-Valenu tiegħu mhux qawwi biex jagħmel ħsara bnieda isek għandek tingiża ta' naħla. Anke il-Whipsnake hemmu. Le, daw constrictors kollha. It-tliet speċi l-oħra għandek il-Black Western Whipsnake, is-serp l-iswed, il-Leopard Snake, il-lifa, u l-Algerian Whipsnake li huwa s-serp l-aħdar li huwa skars, daw kollha rossu. Sewa, però jekk nibqgħu fuq Valenu għandek Bram, għandek Scorpion, Traċni, il-baħar mimli bil-perikli, ġivi madwar Malta, u kollox, ġivi perikli għaw Malta, mumiex perikolużi daqs kemm hemm l-Awstralja, imma n-nies lest li jemnu għax ġi San Paolo għaw Malta, ġab ir-reliġjon u ħafna ħmejt minn daw, u iktar minn hekk li neħħal Valeni. Allora meta niġi biex nieduka din id-daħqa, meta niġi biex nieduka, in-nies ma jgħodux fuq bażi ta' xjenza. Issa ħil l-antiki joqogħdu li fuq il-ħmerijiet li kienu jisimgħu. U diffiċli biex tikkonvinċihom. Impossibbli. It-tfal tal-lum ignoranti iktar bir-rispett kollu. Għax it-tfal tal-lum għandhom dal-aċċess kollu ta' media. Sawa? U li jaqraw il-ħmerijiet jaħsbu li huwa bon fatt reliġjon. Li huwa fatti. Jiena għam il-xol tijaj, meta iċempexat tijaj li għandi wizza d-dar, għandi wizza jgħali xijeli, jinsomma nejdela dik speċi protetta rridu namlu kakakawek. Nejdela dik taf kem tamillek ġit, taf kem tikollok namu, għax dik iġġor il-ġdiem, għax meta jgħawat għaxxar, iġġor il-ġdiem, jenna ma zimaw bil-ġdiem, zmin. U diffiċ bit tikkonvinċi li huwa animal beneficiali. Fil-verità l-frik għandhom xi problema hekk. Salmonella. Mela, u dak nżommu pets. Pets, Il-terapins li ktar Dr. Maħelu. Allora dal-ħtib ta' ħmerijiet ifixklek li inti vera twassal il-fatti. U tanti li nintaqqa magħhom daw. Umbagħad bdejt nota ħafna affarijiet oħra li min qalli xi ħaġa 10 snin ilu, illum miet, m'għadux jeżisti. Mela daw huma affarijiet historical li sa jmutu ma' dak il-persuna. Allura qabadna jiena Jeffrey u kien jgħin ħija żgħir dak iż-żmien u bdejna niġbru ħafna informazzjoni. U semmenjhom għajdut qalajtu folklor. U bdejna noħorġuhom f'ġurnal xjentifiku Malti, l-Imnara, u l-lum jeżisti online ukoll parti minnu l-Miklem. U bdejna noħorġu ħriġt studju twil etern ma jispiċċaqat fuq il-Gram Xogħol ta' Malta biss kont iffissat fuq il-Gram Xogħol ta' Malta. U mbagħad ħriġt fuq ir-rettili. U hemm affarijiet vera interessanti bita tibda tismagħhom. U bagħad ukoll morna oltre fejn postijiet bħal filfla. U dawk il-gżejjer żgħar, dawk ukoll għandhom bħal Malta għandha s-Siġġiewi Bormla hekk, dawk għandhom żoni bl-ismijiet. U daw jintużaw dal-ismijiet minn sajjeda li jkunu għaddejjin u hekk u bdejt niġbor ħafna kull darba mmur daw gżejjer minn daw l-ismijiet minn daw in-nies xjuħ. Meta dan is-xjuħ bdew imutu, daw se jmutu magħhom. U allura ħriġna apparti dak l-istudju tal-folklor fuq il-fawna, jien ħafna fuq il-fawna u Jeffrey mbagħad mex anke fuq il-flora, hemm ħafna ħmerijiet fuq il-pjanti. U dik iġġib is-seħħta u dik tikkurak u dik u ma jkunu xejn. Insomma, mbagħad morna fuq daw l-ismijiet ta' daw il-gżejjer li qegħdin kollha fuq il-miklem li qed insemmi kollox tista' ssibu online, jiġifieri m'hemm xejn moħbi u tista' tidħol f'ħafna dettall jekk nitkellmu fuqhom kollha jnu nagħmlu ġimgħa. U n-nomenklatura, l-ismijiet kemm huma importanti f'Malta. Jiġifieri l-isem innifsu għar iċ-ċawl ikun hemm storja sħiħa għal xiex dak il-post imsemma iċ-ċawl. U mhux kemm semmeħ ċawla ħuta, tista' tkun ċawla asfur, tista' tkun Kien hawn ċawl qabel. Kien hawn ċawla asfur l-ispiċċa, l-rdnieħ. Iċ-ċawl tal-baħar. Kien hemm ċertu nies jgħidulhom ċawla x'jaħsbuhom li minn ipatpat ħafna u minn iġib is-seħħta. Sewa. Għajn tuffiha naħseb ħadd ma jgħidu Apple żgħar qalbu bla sens. Għajn hija għajn. Nixxija, mux river, fej jiskula l-ilma. U tuffiħa ġeja mill-arbi, dak ismi għaskin għaw tuffiħa Malta, ġeja mill-arbi għal mara sabiħa. Ġiviri, dak kienem post l-emmek għan tuffiħa fej kienem mara ta' t-servizzi biex niftehmu, xkien sabiħa. U ħarġ minn hemm l-isem, illum il-ġod għalibni Apple żgħir, ma għandha xejn taqsam, la għandha x'taqsam ma' tuffiħa l-frotta u laqqas ma' l-għajnajn. Ġiviri, għalhekk dawn affarijiet importanti li nikkonservawhom għax hemm ħafna fejn tmur lura. Interessanti jassi. Dolodu kombinazzjoni, ħareġ studju fuq il-nomenklat ktibtu ilu, ma ħareġ issa.
dak ġużigat jieħu paċenzja bija. Ġifieri. Nistednu support. Mela, dak ieħor għajn ta' erf fuq dawn l-affarijiet. U l-ġabra ta' studju kitbiet u kodba li kiteb għandhom li toħġi Repubblika. Imma sfortunatament mhux il-daw in-nies ituhu il-ġeħ Repubblika. Tant hemm fejn timraħ li dejjem tibqa' ssib affarijiet li qegħdin moħbin ġal-isem ta' dak l-oġġett li inti minn għalik qed tisma' kelma tufi ħajja frotta u tibqa' dieħel hemm l-istorja kollha maqbuda ġa kelma. Pereżempju, bdejt nipprova nsib l-oriġini minn fejn ġiet il-kelma wirdin. U tibda tfittex u tibda ssib u sibna ħafna interpretazzjonijiet. Fl-aħħar spiċċajt sibt li l-wirdin, Malta kon naħsbu li l-wirdin kbir ila xi 200 sena. Kienet il ħafna iktar għax fi żmien il-kavallieri kien prostituzzjoni qawwija wkoll. Dak huwa servizz li ma jispiċċaqat. Mhux Ġifieri, u l-ewwel pest controllers kienu il-pimps tagħhom li kienu jbexxu l-kantuniera fejn il-prostituta jew l-qaħbaħa kienet toqgħod fil-kantuniera biex tiġbed il-klijenti. Sewa. Allura kien hemm daw il-pimps kienu jbexxu dil-kantuniera biex ma jkunx hemm wirdin għax kellhom ħaddiema ġifieri prostituti li ma jridux joħorġu għax-xogħol, ma jridux joqgħdu fil-kantuniera minħabba l-wirdin. Mara hija mara, ħatibqa' mara għal dejjem, ġifieri u dil ħaġa li l-mara tibża mill-wirdin fil-kultura tagħna anke illum ma wirdin. Mhux xi ħaġa moderna din. Mhux ħaġa moderna, imma biss saħab l-iskuża tal-pimp u tal-dan skopret li l-wirdin kemm biex kienu jbexxu dak iż-żmien. Min jaf. L-exterminator? Min jaf efemni mhux xi taħlita ta' jew mort lura fiż-żmien. Staħwita ta' fuel, su. Kellu bżonn kostja kont dak iż-żmien. Xi ħaġa xi spiriti naħseb. Xi spiriti, efemni jekk. Għax il-wirdin men huwa għandna b'saħħtu, U llum iktar. Ma jdejqu xejn kważi. U llum iktar. Imma immaġina kieku għandna dil-kamra u l-wirdin u m'għandniex biex inbexxu. U nifqgħuha bil-whisky. Minn hemm ħatoqtol l-erba'. Il-whisky anke li lek toqtol. Ġifieri li kollu spiriti nimmaġina jew żjud. Illum il-ġurnata għandna il-pestiċidi tagħna magħmulin minn alkohol su minn affarijiet oħra li huma refined ħafna u żjud u affarijiet ekku. Ġifieri li f'konċentrazzjoni qawwija jagħmlu deterrent kbir ħsar l-ambjent jekk ma toqgħodx attent. Issa. Ġifieri minn kelma fejn tista' tiżvolġi u timxi. Sewa, u hemm tinduna l-bniedem, kemm il-bniedem huwa organizmu li jekk bħal massa li tballalu jieħu sakemm jaħseb li s-soċjetà huwa sewa jkun, u bagħad ikollok dawk l-intelligenti li jibdew bħal Galileo u bħal Isaac Newton u bħal Linnaeus u bħal Darwin u hekk u bħal Einstein. Li dawn huma nies li jkun one-offs li jisma' jisfida in-norm li fi żmien Darwin kulħadd ix-xadini bum ġew hekk minn Alla insomma u daqgħet ma nbidlu. Dejjem l-istess. U xadini jagħmlu xadini. Aħna ngħidu hekk għax aħna għandna ħajja qasira. F'ħajja ta' bniedem diffiċli biex tara dik li ngħidula mutazzjoni u evoluzzjoni, imma kieku jkellek tgħix 10 miljuni 3 miljun sena, ħadd induna li ċimpanżis tal-lum. Musta jkunu l-istess ċimpanżis għada, ħajsiru speċi oħra. M'għandniex naqsmu ma' ċimpanżis. Biex nagħti eżempju jien sewa. ċimpanżis. Ma nafx klassi għalihom. Iċ-ċimpanżis huma ġenetikament huma 98% bħalna. B'saħħithom għax aħna tażżilna. Aħna tażżilna, inti qed tqabbel iċ-ċimpanżis man-nies, inti qabbel nies man-nies. Wieħed dejjem bil-qiegħda u dejjem jikoll imbarazz tank ma jimxix. Imbagħad l-istess speċi ta' bniedem l-Afrika jiġrilek 20 mil kuljum biex iġib ġelikin ilma fuq rasu. Imma tipo in contest men jekk ġelled bniedem ma' xadina. Jifqgħu. M'hemmx fucking ċans. Darba smajt il-Tyson fl-qwa tiegħu kien jemmel li ħadd ma jirbaħlu. U kien ġażu ra gorilla u rrid jiġġildilha. Online di. Jiena l-Tyson insegwih mhux għall-boxing, kemm hawn nies isegwuh għall-boxing, insegwih Tyson għax huwa champion tad-dinja tal-ħamiem.
Ejwa, vera. Sawa? U l-lum il-ġurnata tinduna kemm huwa bniedem intelligenti, spirituali, intellettuali, Tyson mhux ġast magna tal-ġlied, fimt? U insomma, u Tyson tiġiet gorilla. U il-keeper tagħha ma ħallihx. Ġifieri, illum il-ġurnata għamlu studju fej studjaw l-aqwa daqqa ta' Tyson u l-aqwa daqqa ta' gorilla. Gorilla, average gorilla mhux tkun champion ta' gorilla normali. Id-daqqa tagħha 250 darba b'saħħet iktar minn Tyson. Sa Tyson huwa wieħed mhux ma' Arnold, ma' Tyson. Ġifieri fejn tista' tikkompara. Għalhekk ma nafx jestjam comparison minn ma nafx. Wis diffiċli sa jew xi tażel imnidem kif qed inti. Tażel beda juża moħħu biss u juża t-teknoloġija m'għadux jiġri issa jinġejtaw. Poġġejt bil-qiegħda. Minn hawn ħanarġa' npoġġi bil-qiegħda ġi dik il-landa ta' karozza landi, immur l-uffiċċju, narġa' mmur npoġġi bil-qiegħda. Illum ġejna bil-kontra, biex bniedem jibqa' ħelti, jiena nibda l-ġurnata, immur niġri, neżerċajsja. Biex il-bqiegħa tal-ġurnata l-affarijiet li nibla, il-ħilla qatta bil-qiegħda kikun sir tank. Mhux hekk il-metabolizmu taqbad tikber jibda jislawja. Ġifieri illum sirna huwa privileġġ li titċaqlaq, titmur il-ġim, titmur mixja, titmur hekk. Illum l-istress tagħna l-moħħ għajnejna ħin kollu fuq il-kompjuter. U qabel naħseb, nsejt fej kont rajt li il-bniedem kien jiġri sew. Qabel kulħadd kien jiġri, ġifieri ma kienx hemm dak jiġri ħafna, dak jiġri ftit. Kulħadd kien dejjem ikun wieħed aħjar mill-ieħor. Ejja mhux hekk. Imma aħna għalhekk bipedal bitnej. Imma kulħadd kien qisu tipo kien jiġri kien bħala. Il-bniedem evolva. L-istorja tal-bniedem biex ma mmurx naħlilek programm seħ fuq l-evoluzzjoni. Il-bniedem evolva. L-istorja tibda tiegħu xi 47 miljun sena ilu. Fejn inti kellek ix-xadini u l-lemurs u dawn l-affarijiet insomma li waħda minnhom iddeċiediet, mhux waħda, grupp. Iddeċieda li minflok jibqa' fis-siġar, is-siġar bdew jonqsu bdiet issir iktar savana, skont l-ambjent il-bniedem mhux il-bniedem kull annimali jadatta għall-ambjent mhux għax iddeċiediet. Da daqshekk siġar, le. Jibda jakklimatizza l-ambjent ġdid. U aħna konna waħda minn dawk l-ispeċi li aħna l-antenati tagħna li bdew jinżlu bil-mod mal-art. Sawa, is-sinti meta inti qed timxi fuq erba' mal-art għandek limitazzjoni ta' affarijiet li inti għalkemm huwa vantaġġ kbir li inti toqgħod bil-wieqfa ma tista' tuża daw it-tnejn biex taqbad biex tagħmel u tista' tiġri u tista' tara li ġej iljun għalik minn ġal ħaxix biex qiegħed għall-koptejk qiegħed fuq erba'. Dawk huma li il-bniedem jiġi bipedal u żmien tilef dembu għax ma kellux għalfejn jużah bħala branch bħala qid oħra. U bilanċ u ħafna affarijiet hekk. Meta ġara hekk imbagħad il-bniedem sar intelligenti minn hemm bdiet il-ħaġa għax bida jaqbad priża akbar minnu. Bida jikol il-laħam il-bniedem, il-laħam diġà proteini għandek ħafna mill-annimali karnivori u intelligenti iktar mill-herbivori. Mbagħad il-bniedem pers li mhux annimal b'saħħtu ta' barra minnha mhux ħajwaqqaf baqra waħdu jew żebra waħdu, bida jikkomunika biex jiftehmu. Eżatt. U f'daqqa waħda l-bniedem f'daqqa waħda jrid juża l-moħħ kemm jiflaħ biex jikkaċċja bħala grupp inti ejja minn hawn ejja minn hemm jew waqgħuha minn irdum. Tifhem waqgħu kienu joqtlu l-mamawt waqgħu meta wasal il-bniedem, ġifieri, u mbagħad il-bniedem ukoll beda jinduna l-isma' minflok inti daqqa ta' pond iż-żebra. U għadda bela ġebla, nifranka nikser xi ġiex tiswaqa. Mill-ġebla għamilna l-lanza. U dejjem isma' il-qaws u dak imbagħad iktar avvanzat. Il-bniedem induna li isma' jien jekk noqgħod l-Afrika noqgħod ġannix faħamla. Allora jaqbelna nimxu ma' migrazzjoni tal-annimali, mhux noqgħod hawnhekk nistenna u nikol żebra darba f'sena, nimxu warajja. U beda jemigra, beda jimxi, beda jitliktar lejn in-nord, beda jinqasam iktar fil-kontinenti u affarijiet minn daw. Isma' mbagħad jekk ma jgħix ir-Russja biex nagħti eżempju, isma' mhux aħjar li noqtol mhux narmih imma l-ġilda nużagħha u beda jilbes. U mbagħad irrealizzaw ukoll il-bniedem qal isma' minflok noqgħod niġri wara l-annimali jien. U noqgħod nimxi jomri. Mhux aħjar naqbad ngħid irrabbi jom u jkelli da bħal ma l-lum tixti takeaway ħaġa fiex mhux ħajjagħmel ġew żejra kull ħaġa tagħmel xija waħda. U minn hemmhekk minn hunters ġew gatherers ġew farmers. U fuq l-agrikoltura żvilupp pjanti u annimali hemm żviluppat imbagħad
l-imperu li isma' bdejna noħolqu rħula żgħar, minn rħula saru cities, but bdejna niggovernaw u gwer u nieħdu l-art u Taħseb li minn hemmhekk bdew superstizzjonijiet jew issa kienu diġà bdew taħseb jew kienu mela skont evidenza li hemm issa minn speċi qabilna in-Neanderthal u hemm ċertu speċi oħra bħal Australopithecus u hekk. U anke hemm diversi speċi li juri li speċi ta' nies ġifieri qabilna li juri li jisma' daw kellhom xi forma ta' twemmin li kien hemm afterlife. U din evidenza hija minn affarijiet arkeoloġiċi jisabu li mhux ġast ramew il-bniedem imma difnuh ma l-affarijiet tiegħu, difnuh pożizzjoni pereżempju ta' twelid, difnuh b'affarijiet li hemm isma' nħallulu ġarra ilma biex wara l-afterlife ikollu. Ġifieri, u affarijiet hekk qed nivvinta, mhux qed nivvinta, qed intija abstract, mhux qed immur f'dettall. U minn studji dejjem insibu li isma' dawn l-ispeċi ta' nies speċi hominids il-kelma propja. Mixi. U għatanna traċċi ta' DNA fina. Mbagħad apparti il-Homo sapiens għax nidu kif baqajna speċi waħda f'did-dinja. L-ewwel nett aħna noqtlu xulxin bħala speċi, aħseb kemm saħħalu speċi oħra. Ma we interpret with them. Jista' jkun ċertu speċi ridnihom, tħallna qtilnihom. Sewa? U speċi oħra jista' jkun ukoll li tħallatna magħhom. Kammu veru hemm evidenza ċara li hemm persentaġġ żgħir ta' DNA ta' Neanderthals li għadu fis-sistema tagħna. Sewa? Ifhem tara erba' jisom cavemen. U li kemm trid għandna. Ġifieri, però is-superstizzjonijiet juru biċ-ċar li l-bniedem dejjem emmen li isma' hemm xi ħadd aħjar minni ħansegwih. Issa kienx politiku, kienx riek, kienx u x'inhu. U dejjem hemm wkoll li isma' ix-xemx titlaw bis-saħħa tax-xemx jikber lill-pjanta. Mela ħanati rigal lix-xemx, ħalli x-xemx tisħon iktar pereżempju u l-pjanta tikber iktar. U awtomatikament għamilna żmien naduraw ix-xemx, u mbagħad bdejna noħolqu l-allat. Ir-Rumani kellhom kemm ħalqa allat. Sewa? U mbagħad infixu ħafna Imbirkalla, kull kultura mbagħad bdejna jkollna reliġjonijiet differenti, ġifieri. Kieku kienu biżżejjed intelligenti kienu jadoraw il-pjanti. Biex jittituna rossi. Jew doħsibu mill-ewwel. Imma jekk tmur ħafna kulturi differenti, hemm postijiet fejn għandhom 5000 alla differenti. Ġifieri, l-Indjani għandhom alla għal kull ħaġa. Għal kull ħaġa għandhom alla. Sewa? U mbagħad għax daqs aħna intelligenti aħna ignoranti, u mbagħad dejna niġġieldu biex niġġieldu f'isem Alla noqtlu. U f'isem Alla nieħdu l-pajjiżi min kien politikant kien juża l-Alla. U għadhom sallu. Sallu, eżatt. Però il-Knisja hija politika kbira. Però kien hemm inġenwinament kien jemmen ukoll li jisma' nagħmlu l-ġid. Għax da mhux kollox black and white, kien hemm ġenwinament min isegwi reliġjon għax hemm li fih il-ġid, għax hemm parti mill-iskrittura ta' reliġjon li jisma' għamel ġid u taħqarx il-komandamenti kieku kulħadd jimxi magħhom. Iżomm is-soċjetà tajba, imma ftakar li at the end of the day huwa kontroll. Sewa, illum il-ġurnata fejn ma tantx nifukaw fuq reliġjon u nifukaw fuq is-sigurtà. Xiex illum il-ġurnata għandna biex naqbduh bniedem bid-DNA, bil-kameras, bek. Dak iż-żmien kont tgħidlu titnibx toqtolx għax dak joqtollok ixħar fid-deżert minn sa jsibu. Sewa, allura kont bażżagħhom bis-soprannaturali li ruħek qed tagħmilhom jekk tinħaraq l-infern. Id-daħqa hija li qegħdin fl-2000 insomma 2024, u għadna nemnu b'dawn l-affarijiet, ġifieri għandha saħħa kbira. Darba kont qed nitkellem ma' xjenzjat minn u qalli li jmur qudies. U jiena rajt opinjoni u dan u hekk, imma l-ħaġa ma tagħmilx sens. Temminni li qedlu ma tagħmilx sens. Jien ftit naħdem ma' nies akademiċi Maltin, mhux għax huma reliġjużi għax huma Maltin. Sfortunatament aħna Malta għandna kultura ħażina ħafna, close-minded, island mentality, u kulħadd irtiżomm għalih, ħadd ma jaqsam u kulħadd moħħu fiex waħlu lill-ieħor, sawa? Ġifieri. Le, ma mbagħad mi pereżempju in closed doors jekk jitkellem tipo ċertu affarijiet jgħidhom li hu.
Bat nifmu tajjen lilu. Ma jkunx jista' jitkellem. Mhux hekk. Ħafna minn nies qed jien ma naħdimx magħhom ħabba din raġuni li m'hemm xejn produttiv Maltin. U naħdem ma' ħafna xjentisti barranin. Il-Maltin li naħdem magħhom 95% huma reliġjużi. Huma xjentisti. U għandi rispett lejhom bħala xjenza, ma mbagħad l-istess meta jkunu ħbib tal-qabni dawn ma kif. Kif Meta kull evidenza qed turik li bil-maqlub. Imma ikunu qegħdin ġafin bħal kultura Maltina aħna. Spera ma jħux għalih. 3/4 tan-nies li jiżżewġu jiżżewġu għax hija kulturali għax ġiet soppressata mill-ġenituri tagħhom. Jagħmlu tfal qas jafu x'inhu għaddej fil-verità. Aqqas jgħidulok huma mhux hekk in-normal. Jien għal tiegħi taf kif iżżewwiġ ta' kelli l-fliexkun tal-Pepsi ħadlu l-dak qed ta' nofsek. Fimni, jekk inti żomm il-kelma tiegħek, u tkun raġel sura u lejali u mhux u tipprovdu hekk. Hija ħafna ħjar milli il-firma ta' kuntratt għal dejjem. Inti xaqgħod tagħmel kuntratt għal dejjem, qasa fuq dar ma tagħmel kuntratt għal dejjem, qasa fuq bniedem. Bniedem jikber, jinbidel, għalfejn għandek taqflu għal omrok miegħek. Dik hija xi ħaġa bla sens. Inti bniedem tibqa' miegħu għat-tajjeb u ħażin veru sakemm irid. Ma tistax torbtu. Dir-rabta hija biża, hija insecurity. Fil-verità, sentimenti huma kollha kimiċi u affarijiet hekk. Jekk anke l-imħabba jekk tibqa' dieħel ġafija hija chemistry based. Hija ħażina għandna nkunu kollox robotiku, le, għandna nkunu kollox xjentifiku, le, l-emozzjonijiet sbieħ li inti taqsam ħajtek ma' persuna sabiħ. Però tibqa' jagħmel sens l-oġġett ma tistax tgħid, aħna dejjem ma tistax tibqa' tgħid għaxek suppost min qalu int, nannuk, hekk suppost, ġifieri xi qassis ħajtini pari u qatt ma kellu. ċertu annimali jkunu lejali, ostja. Żgu. Issa pereżempju smajt li l-isqof qal biex jiżżewġu qassisin. Sewwa? Fiha tajb u ħażin. Jekk jiżżewġu qassisin ikunu jafu x'dillir jew martir ngħaddu minnu aħna fil-verità, mhux ipaxxu biss fuqu. Sewwa? U ħajkun mħata li wara jibdew jiżżewġu, nofshom se jerġgħu jiftehmu biex jagħmlu wkoll tal-liġi tiżżewġ. Għax imbagħad tkun taf xi ġifieri. Le, ma fhem, għamlu pass ifhem għażmien modernu. Avvanz għall-inqas. Ejjem xekku. Ma jkunx hemm daw it-tabujiet li qassis imur ma' xi mara u x'inhu uman Jiena għalija kull uman jew xi soru jinaf. Kull uman imur ma' xi xibur. Sakemm hemm consent bej il-ġiex persuni sa jmur fuq hekk. Huwa right, raġel ma' raġel, mara ma' mara, u x'inhu. Sawa, l-importanti li jkun hemm consent mit-tnej u għalhekk il-pedofilija hija ħażina għax wieħed m'għandux sens biex jagħżel. Ekku. Dik l-istorja hija dak ħafna ċerimonji oħra dak kollox kultura u ma rridux tinbidel. Mhux ekku. Sewa. Mela, biex nibqgħu fuq il-triq tas-suġġett għax is-suġġett tagħna jfresh ħafna. Dawn l-affarijiet huma sbieħ tal-folklore. Għax tiskanta kemm jemnuhom in-nies u tiskanta kemm bidlu ħajt ta' nies, u tiskanta kemm jemnuhom b'tali mod li huwa reliġjon tagħhom. Ħana tiftit eżempji, pereżempju, fi żmien missieri kien jinqabad ħafna xaħmet l-art, għax kienu jemnu li jekk jasru żejt minnu jerġa' jtalla x-xar tan-nies. Kemm inqatlu xaħmet l-art. Sawa, semmejt il-wiża fuq il-ġdiem, semmejt il-persekuzzjoni fuq is-srieb ħabba ħafna minnu huwa ħabba reliġjon. Għax fil-verità serb x'ħajamillek serb ħafna drabi sakemm ta' saħdieħ ikun laħaq talaq għax ikun sama baża minnek. Qed nitkellem fuq ir-retti li ġifieri l-iktar. Fuq lajn tal-Luzzu. Fuq lajn tal-Luzzu dik ġejja minn ħafna affarijiet u għandha x'taqsam mas-serb ukoll. Ukoll? Ejwa. Mbagħad għandek l-annimali oħra pereżempju fuq il-ġrieden l-ister li tisma' inkredibbli. Inkredibbli l-varjetajiet, pereżempju kemm jista' jikber li fih daqs qattus li jekk titfalu tewma fil-warrani tiegħu joqtolok il-ġrieden l-oħra. Insomma, ħafna ħmejt minn dawn.
Bżar. Bżara tewma. U mbagħad għandek il-qanfut jgħidulok jiġi jisraqlek jardalek il-moza bil-lejl u jiġi jisraqlek il-frott billi bix-xewk jitqalleb fuq u joħodlok il-frott. Sawa? Toothpicks. Ifimni, is-sirri l-istorja minn hekk kif ġiet. Jista' jkun il-qanfut veri jkun frott li għamal art. Jista' jkun li waħed mitlu xi frotta u xi ħadd għandej bil-frott. Sawa? Il-gremxula tal-ġiex tidnub, per eżempju, minn fejn ġejja. Jgħidulok bis-seħħta u mhux seħħta. Dik kienu kont tisma' biċċa, u mbagħad jiena qatta kollha kemm tkellimt man nies. Inti ġismat bil-maqluba Randy? Ejja. Il-maqluba Randy hija ħofra, sewwa. U hemm biodiversità unika hemmhekk. Hemmhekk fis-seklu 13 kien hemm raħal żgħir u kien hemm xi soru, u dis-soru tgħid li tant kien midneb dan ir-raħal li qas ix-xitan ma falħu. U x-xitan qabdu bidieħda l-ostra raħal. U ramieħ il-barra. U dar raħal sar fil-fla, u n-nis imxajtna saru il-gremxul suwed biex tidnub. Sawa? Issa, minn fejn ġid l-istorja? Jiena sibt gremxul biex tidnub, ma nistax ngħid li mhux vera. U vera fil-fla hemm percentaġġ li iktar li gremxula temmek ikollha biex tidnub. Mela, tinsiex kemm qalat bombi fi żmien l-Ingliżi. Mhux hekk. Hemm il-gawwi kollu jattakka gremxu. U gremxu għandha tendenza li meta jattakka predatur, titlaq demba biex il-predatur jikol demba u jitarġet talla wieħed, eżatt. Issa, peress li gremxota fil-ħafna ikbar minn ta' Malta u forsi kollha injuries żgħar u għandha ġildeħxen, hemm it-tendenza li jekk id-demp ikollu ferita jistimula għax-xorta id-demp minna leħlin qata li joħroġ demp ieħor. Demp ieħor. U tiġib biex tidnub. U tiġib biex tidnub. Imma kull gremxota tista' tagħmel dik mhux il-gremxota fil-flavis. Jista' jkun eżempju peress li hemm ħafna gawi tkun xi ħaġa mekkanizzata li evolva biex joħroġ biex tidnub. Jew qatt ma ċċekkjajha. Sissa ma naħsibx li huwa dak il-każ. Sissa li naħseb huwa tant hemm sissa jidher li tant hemm predazzjoni li nofs il-gremxul jittiekel, per eżempju. Percentaġġ ta' gremxul jitlef dembu u jkun percentaġġ minuri li jħoġ isalvalu dembu u jkollu qataw toħroġ lu ieħor. Is-sinti gremxula b'den x'tidnub tagħti fil-għajn. Għax daw kbar fihom daqspiet. Tkun għaddej b'dajsa u taraħħa. Għandek minnhom konservati jew? Għandi konservati, iwa. Għandi konservati mhux ixta fil-fla. Għandi konservati saru esperimenti fil-captivity li gremxula jekk taqtala demba u toħsib. Sa tmien tidnub tal-lajnila. Illa. Tifhem. Ġifieri ara minn fejn tinħoloq leġġenda. Dik li qed ngħid. Alright, mela ġifieri għax ittestjajt għalhekk. Għax ittestjajt wkoll ġifieri. Fuq folklore pereżempju għandek ċertu pjanti jekk tmisshom tas-seħħta pereżempju, għandek u kemm inħalqu tipi ta' Madonni hawn Malta. Tkun taf li hawn Madonna tar-Rummin? Le. Le għawdex pereżempju, għawdex. Taf x'innotajt li kull fejn jaraw UFO jagħmlu niċċa. Ukoll. Qishom Pokemon. ġabuhom. Ġifi, kieku jkellek tilabhom kontra xulxin il-Madonna u jiġġieldu minn għandna l-aqwa Madonna tarġa. Ġifi, il-Madonna ta' Grazzja ħjar minn Madonna. Xorta kollha l-istess. L-istess persuna supposta. Ġifi, kemm mżawwa il-kultura Maltija, imma l-biża' tiegħi hija li n-nies ma jafux jidentifikaw x'inhu huwa kultura jew le. Pereżempju, il-baħrija. Il-mozz. Il-mozz, ejwa. Għandek il-baħrija, għandek il-Convolvulus Hawkmoth li jgħidulek dik il-baħrija tas-seħta. Ġifieri di jekk tiġi tistreħ ma' faċċetta daqek, ġejja seħta. Tidħol ġewwa, diżastru. Taf kemm ġieli ċemplu l-inswa. Issa di tant saret skarsa del-baħrija, jien nieħu pjaċir nara waħda minnhom, di sewda kabbarijek. Mill-istess familja, speċi oħra, il-Hummingbird Hawkmoth, meta tistreħ mad-dar tiegħek, jgħidula ħabbara bil-Malti, iġġib il-ġid. U għandek il-ballottra tixxob id-dem ta' tiġieġ u xnafien. Tantem, ma jispiċċaw. Anke l-Fox Terrier jgħidu għadik. Ġifi, hemm storja, hemm affarijiet imżawqin li huma interessanti anke meta mbagħad tara minn fejn huma ġejjin. Però wasal żmien f'dal pajjiż li
naraw il-fatti, għax b'dan in-nejk, għax dan nejk huwa fl-aħħar tal-ġurnata, illum il-ġurnata, illum hemm raġuni li tifhimhom għax kemm huma importanti. Illum tant skarsaw l-annimali li ma naffordjawx nitilfu serp ieħor. Għax nibżgħu mis-serp ta' Adam u Eva. Sawa? Illum kull serp iridu insalvawh, nintegrawh u anke jekk jista' jkun quddiem noħolqu breeding program. Għax sa jispiċċa kollox, sawa? Immorru oltre mill-annimali realistiċi, milux kien għu Stephen Mifsud ħarġ ktieb Bestiality in the Maltese Islands. Li jiena kont qed nagħmel xi ħaġa fuq u mbagħad ħarġ ktieb u qed ħankompli fuq xi ħaġa oħra. Per eżempju għandek ta' Dembo Twil, u missir ftakruh, ta' Dembo Twil, annimal, biżek qed tgħid dik il-ċukabra tal-Mexiku, u annimal Malti li jivvintawh in-nies li danna għartfalli ma għodux bil-għal jiġi ta' Dembo Twil. Il-ħares flima konklużjoni waslek. Il-ħares kull ħaġa li delli ma fimniex huwa ħares u mbagħad għandek il-ħares li saqlek il-flus u jagħmilhom lok bebbux dak xi tip ta' ħares ieħor insomma. Għandek il-bellija li hija tip ta' isek it-tamurina ġganta li tgħix fil-bir. Sawa? Ma tagħmel sens. Mażgura ma tagħmel sens. Sa salura naslu fil-verda. Imma di jiġifieri jekk inti huma kollha konnessjonati wkoll ma' reliġjon li inti jekk tgħix ħajja ħażina, adulterju u affarijiet minn daw. Se jiġu daw l-affarijiet. U ħafna nies jemnu bihom. Jiġifieri hawn tagħni kemm huma gravi l-affarijiet. Hemm ċertu proprjetajiet f'Malta, issa l-proprjetà f'Malta hija deb. Ma jinbijawx. Għax hemm storja ta' ruħ. Jew iħirsa. Intu sejr ma jistax ġej rajta dik il-villa tal-ħares. Sa villa bħal dik. Għal-bieħ għada. Għal-bieħ qatt ma nbejjed. Taf kemm ilek minn kont tifel. Dejjem nafa hekk. Ġifieri kemm hemm stejjer. Imma dak jgħidu li kien burdell hemmu. U illum fejn mhux burdell. Ġifieri. Le, imma dak iż-żmien kienu jgħidu li hemm il-ħares għax kien burdell biex ma jersqux in-nisem. Jgħidu sa wara. Nibgħat ikun hemm l-iskużi. Tkun hemm l-iskużi, ma llum il-ġurnata taf kemm burdellijiet li huma naħseb ma għadu mux legali, imma jizistu ma komuni immens. Ġibi, ma naxxaw li iżom, għalek għetni, għedin f'dinja, tanti għam moderna, ma nistax nifem kif għadna nżommu daw il-ħsibijiet, daw il-konnotazzjonijiet. U daw wafqu koll mill-li fil-sujġetti għak li nafli fuq l-aljeni, iżommu milli narawh b'lenti moderna u iktar xjentifika. Dik il-problema li niffaċċja jiena xejdu li kull dak ħares kien ma il-ħares x'inhu għalik. Dik jiena l-konklużjoni tiegħi li kulħadd jesperjenza xi ħaġa u tkun unika għalih. Dik il-konklużjoni li wasal fejn. Il-moħħ jilab bik ukoll. Mhux hekk. Issa il-problema jekk tkun iktar mibnidem wieħed. Allura raw mass hysteria li jiena diffiċli wkoll. Mela jekk tkun grupp ta' nies u jaddaħna fuq xi tip ta' droga, dik storja. Mhux hekk. Jekk tkun waħdek storja oħra, jekk tkun tfal men ma tkun ħadd u tkun grupp. Il-moħħ jilab bik ukoll, ma pereżempju ċertu affarijiet ikunu vera. Jiena taf kemm għandi stejjer ta' affarijiet li rajt? Jekk xi darba kont taħt xi forma ta' effett, anke f'effett li qiegħed naqa' ħażin, inkun dubjuż. L-unika storja li ġejt ngħid lilek, jew tnejn jew tlieta, huma dak l-istejjer li kont san 100%. Min kien miegħi kien san 100%, u qatt ma jtlek konklużjoni isma' dak kien alien minn Mars. Jew kien hekk, jew kien oġġett rajtu hekk u sem nista' nasal. Tkun prożuntus biex tgħid isma' daw aljeni, daw hekk, imma fil-verità ma nafux il-lostju ma daw. Sakemm xi darba vera jinqabad speċi aljena u tiġi studjata xjentifikament. Qatt ma nistgħu nkunu konklusivi. Il-biża' tiegħi li jien naħseb mhux bħal Malta imma għax bdejt insemmi l-injoranza tal-Maltin. L-Amerikani 20 darba ignoranti iktar. Jien biża' tiegħi jekk vera xi darba nstab xi ħaġa u qiegħed magħluq segriet għax hekk rajta. Il-ħisterja li jinħoloq mill-poplu Amerikan kieku biss panik tal-blieħ. Bħalissa jippressaw il-Kongress, ma naf jekk rajt Ma segwix le.
l-ossja bħalissa l-Kongress Amerikan għaddej qed jara biex jaġevola l-liġijiet għax huma l-aljeni qed jaqgħu taħt atomic secrecy. Ma nafx jekk tafx biha l-atomic secrecy huwa r-riċetta ta' kif tagħmel bomba atomika hija sigreta. Sewa ma tistax toħroġ isma' għandek blueprint ta' kif l-ossja tagħmel di. Allora daw l-UFOs qed jaqgħu taħt l-atomic secrecy. Issa l-atomic secrecy ma jistgħux joħorġu fil- Il-problemi hija di li kompli jiskura da suġġett. Meta illum il-ġurnata sar kollox qas tista' temmen x'inhu veru x'mhux veru online. Illum il-ġurnata tkun qed tissegwi nkun ċar tfajla fuq Instagram għax tgħid tisma' titfajla toġobni pereżempju. U tirrealizza li qasija ta' fiha. Tant li sar tajjeb li inti ma tindunax li mhix ta' vera mbagħad tmur tfittxa u ma ssib li hija AI. Il-lost jagħmilux kont qed tinqalleb u rajt wieħed bil-mutur idur id-dinja jew xi lost jagħmel u jieħu ritratti u kienu jaħsbuh li mara men bil-filter rajtu Mirko il-lieba kemm Imma leqqas dak iffiltrajt ukoll tal-ħaġeb iffiltrajt mara eżatt. Dak iffiltrajtu qed ngħidu moħluqa mix-xejn. Ma tgħidx mara mhux sabiħa u filtrajta qed tagħmel l-azzjonijiet mix-xejn. Ġifieri x'ħad taqbad temmen. Meta jkun hemm nies bħal dawn li jagħmlu daw il-fake operations tal-aljeni u xi ħaġa, dak kollha qed jikkontribwixxu biex ikomplu jagħmlu misinformation. U kollha qed jikkontribwixxu biex in-nies jibqgħu jaraw bħal xi ħaġa fantaxjenza. Jekk vera daw l-aljeni żaruna. Jien personalment alla-volja kelli rajt dejriet, ħanidu hekk. Jien personalment xorta għadni nemmen li dik li rajt jista' tkun xi ħaġa, jista' jkun man-made ukoll. Jew xi ħaġa barranija, però nemmen li l-maġġoranza tal-speċi aljena ħatibqa' fid-dinja tagħha x'qod taħlel ħin tiġi hawn. Appuntu, issa jena qed naħseb jekk aħna nistgħu nżommu l-materjal fidejna tagħhom daw. Għax qed jgħidu li għandna l-exotic material, mela jekk inti minn dimensjoni ħatkun l-istess kif naqbad ngħidlek forma, fim? Jekk ħatkun minn dimensjoni oħra, most likely qasbis nkun nista' nara f'idejja di jekk biċċa minn xi ħaġa. Allura naħseb li t-teorija li huma aħna mill-passat jew aħna mill-futur jisek taretta ta' minn sens. Jiena biżżejjed x'inhi li jekk xi darba vera jkun hawn biżżejjed evidenza biex juri li speċi aljeni minn dinjiet oħra żaruna, tant il-medja kkontaminajnija li nies ma jemnux. Assolutament. U il-persuna li jitkellem jisparixxi. Inti taf kemm inna nafu bil-sistema li karza tista' tħaddimha bl-ilma? Minn 1910 da, mhux kelma. Qatt ma ffukajna fuq awġiet. Għax l-ilma jinqeleb hydrogen. Min kollox l-electric cars qed nara videos tan-1920s electric cars effiċjenti rajtu ju. Allura u anke tip ta' parking kif idawru r-roti u kienu jitlu għandhom affarijiet inkredibbli jiġifieri tgħid kemm kienu avvanzati dak iż-żmien. Nerġgħu nivvintaw ir-rota. Imma qed nivvintaw naqra r-rota llum imma għalfejn għamilna 100 sena mingħajrhom għax mhumiex inti immaġina bniedem tagħmillu karozza ma tispiċċa qatt u tgħix taħdem fuq l-ilma. Tbiħħielu darba. Daqshekk. U għalhekk ħafna karozzi tas-60s illum il-ġurnata inqataw l-ewwel qed apparti għall-materjal u l-konsum. Però karozza tas-60s għadha sal-lum ittieqa daqqa. Il-karozza tal-lum tindaħan ma' karozza tas-60s. U ma jġila xejn, illum karozza tal-lum. Kull sekonda jinqala xi ħaġa u karozza tas-60s tweġġeta. Rajt ukoll, però kienu affarijiet għal dejjem. Qed insemmu karozzi. Jgħat għandi fan ta' żmien nanti minn dawk il-fannijiet. Dal-fan tagħmilu x'tagħmilu tista' twadda blueberry xaqqa tagħha. Ma jieqaf b'xejn. Niftakarhom dawk iwa. Ma jieqaf b'xejn dal-fan ilu xi 60 sena għaddej. Ma jieqaf u kien il-fabrika ta' missier jiblaċċana, jiġifieri. Fan tal-lum, jekk iżommu ġavaku minn arħmieġ, jekk jagħmellek sentej jaqgħad. U jitġamja. Il-fanijiet tal-lum qegħdin jikkalkulaw li sajf jagħmlu. Ostja. Jekk ikollok xi qattux bis-suf ta' żek. Ġifieri dik hija d-dinja. Id-dinja llum il-ġurnata għandna kollox. U tant ikkontaminajnija li ġejna ma nafux x'inhuwa vera u mhux.
Ma tistax toqgħod fuq x'inhu vera mhux. Tkun espert tal-AI biex forsi tifhem li x'inhu vera mhux. L-atturi 4 tim oħra għandna bżonnhom. L-atturi bl-AI illum wiċċhom qed jagħmlu persuna tad-dar bħali li forsi jkun jifhem naqra, kapaċi jaqbad attur u jagħmlu jaħdem film ieħor. Miwiċċu biss. Allura per eżempju Bruce Willis miskin marat u ma jistax jibqa' jaħdem films. Bieħ il-facial recognition tiegħu biex naraw ġa films futuri ma tiċċej u ma tindunax li mhux hu. Ġifi daw reklami li tilgħu ta' Elon Musk u hekk. Taħseb xi waħda minnhom huwa vera dak, imma jiena mhix l-ewwel darba blajt għaliet kif qed jitkellem hekk. Għax perfezzjoni. Issa l-istess ħaġa fejn jidħol realistiku u mhux, fejn jidħol affarijiet ta' aljeni, fejn jidħol affarijiet ta' inkwetanti li ma tistax tqassam dil ħaġa b'mod ta' media mingħajr disa jkollok ovvja oppressjoni kbira minn nies għax tant hemm xi jista' jitħaq bik li ma min se jemnek. Inkwetanti. Fiex wasletek l-istudju tiegħek il-ħares imma x'taħseb li kien hemm xi ħaġa li jista' jkun jindika eżempju jiena ħadd interview f'episode 5. Sewa. Il-persuna li għalih huwa ħares imma u jiddiskrivi xil-figura ta' 2 piedi, 3 piedi u għalja, sawa, li għalih kienet entità, xi ħaġa, fimt? U da jini nafu omri kollu jini nismaħħa dil-istorja, omri ta' ġifieri, u m'għandux xi gejn jagħmilna. Xi gwadanja. Ara, jiena ħankun ċar 100%. Naħseb jien tant kemm ukoll għallimt li l-nifsi li nimxi bl-fatti u bl-evidenza u bix-xjenza. Li diffiċli biex tikkonvinċini li hawn xi ħaġa sopranaturali jekk ma rartix jien. Issa jien f'omri kollu u dejjem niġi ġal-ġungli u lem u law u xaxelters u sa fosu stadranaċ nżilt. Ġifieri jien qatt ma rartx xejn. U djar abbandonati fejn mietu n-nies u nietu b'mod krudili, mhux l-ewwel darba li mit persuna u kelli nidħol imbex fuq u jew madwaru biex nikkontrollaw is-sitwazzjoni. Jien qatt ma rajt xejn, qatt. U rajt xi ħaġa. Apparti dak li semmejt lilek li huma daqshekk kemm kienu ċar li kelli il-gazz li wara 20 sena niġi ngħidlek. U ġejt ngħidlek ukoll għax sħabi li ftehmna li ma nitkellmux kollha bdew jgħiduha. Ġifieri 20 sena wara. Però qatt ma rajt xejn, u fil-verità dak mhumiex li rajtin ma kienx sopranaturali, li rajtin kien rajtu evidenza. Il-ħares jaqa' ma sopranaturali. Jien qed nikklassifika kollox taħt keffa waħda. Ħażin, naħseb l-opinjoni tiegħi. Le, it-teorija mhix tiegħi, it-teorija ħareġ biha Jacques Vallée. Sawa, issa jew hemm xi ħaġa li għandha aġenda sawa u għandha ħafna affarijiet jaħdmu għaliha, jew kellha ħafna affarijiet li jkun oġġett wieħed. Mela, jekk ħadd tagħmel hekk fl-opinjoni tiegħi, ħataqa' bħal 3/4 tan-nies reliġjużi. Għala ngħidlek għala. Jekk inti vera temmen imma b'mod xjentifiku li isma' hemm ħajja barra minn did-dinja, jista' jkun tiġi żżurna mhux qed immiri hemmhekk. Però hemm ħajja barra minn did-dinja kif kont semmejt matematikament jagħmel sens. Ma jistax ikun li did-dinja biss fiha ħajja. Li jista' jżuruna ħallija hija ħallija open għax bħal aħna jekk nivvintaw it-teknoloġija mmorru nżuru pjaneti oħra, jista' jkun li hemm xi ħadd hemm barra avvanzat iktar minna diġà jistgħu jagħmlu dan it-tip ta' vjaġġar. Jista' jkun li kienu fil-passatu intervenew fi żmien il-piramidi u kontribwexxew ġenetikament ġol bniedem, kollox possibbli. Kollox possibbli, hemm evidenzi żgħar ma mhumiex konkreti biżżejjed. Hemm anke tpenġijiet u affarijiet ġifieri hemmhekk nabqa' naqbel miegħek. Però ma tistax titfa' kollox f'kaffa waħda, għax jekk titfa' kollox f'kaffa waħda, tagħmel bħalma jagħmlu daw in-nies li jaraw il-ħares li il-babaw u gagaw u dal-ħafna li kull ħaġa li ma nistax nispjegawha ississa mela huwa l-babaw. U walla, inti il-mobile, intu jien, kapaċi nispjegaw issa jekk niftħuh kif jaħdem.
Għax jiena naffejt it-tasal naff il-punti. Il-gagaw inventaħ il-mobile? Naffejt it-tasal, issa mela jiena ħdim mod ċentifiku. U kif huwa il-mod kif ħdim? Jiena qbadt bil-kunsent tagħhom grupp ta' nies, sawa, u qed nistudjom bil-konsens tagħhom ġifieri li nqabbel eżempju għandi min ra figura sewda nfittex biex nara jekk hemmx correlations barra minn Malta fuq kotba u affarijiet oħra, meta nara li jkun hemm key points jiena ħdimt modell sawa. Edda l-modell mela jiena rrid naħdem fuq dal-ħsejjes, daw id-dwal, daw il-figuri li huma li jista' jkun vijabbli li hemm xi ħaġa. Għamel struttura. Sawa. Issa jiena qed naħdem din l-istruttura. Mela jiena qatt għandi tlieta minn nies li huma ċertu tip blood type li huwa O positive. Daw tal-O positive mill-lider jesperjenzaw daw ix-shadow people li huwa stja emmeda għax imbagħad meta tibda tfittex fuq il-ktieb hemm ċertu ħsejjes li qabel ma jidher dil-figura jibdew jisimgħu din ħsejjes. Ħansemmi ħoss wieħed minnhom jisu ħoss ta' karozza fuq l-ilma. Meta tafus il-break fuq l-ilma taf kif tagħmel dak il-ħoss. Hemm ħoss ieħor mekkaniku li mhux ħansemmi x'inhu, fimt? Imma dejjem ikun qiegħed hemmhekk. Inti semmejt id-dem ukoll. Jista' jkun li għax inti jista' jkollok l-istess ikollok nies differenti, żoni differenti, atmosfera differenti li esperjenzaw l-istess ħaġa. Dejjem naqambat u xi ħaġa mentali. Ejwa. Kollox wara fil-stage. Ħalli kif nikkoloraw fix-xogħol jien u inti. Jiena nagħmel bħalek. Fejjitlu jiena naħdem u lejn ħafna nies li jkollhom każ ngħidulu phantom bugs. Is-suġġett tiegħi hemm phantom bugs li inti dħalt għand persuna. Għandek persuna li vera għandu problema. Għandu l-wirdien, jibża minnhom ma jibżax minnhom. U mbagħad għandek persuna li ħass xi ħaġa u fil-verità tista' tispjegaħħa, pereżempju jien għandi ċertu nies iħossu raxxu elettriku ma' darhom u jassoċjaw li huma insetti jew huma għamel mikroskopiċi. U mbagħad nirrealizzaw li jkunu qegħdin jgħixu f'ambjent niexef ħafna u jinħoloq ċertu static electricity. Allura kelli klijenti li ma jridux imorru iktar xogħol jien għax l-uffiċċju tagħhom hemm xi 20 ruħ kollha qed iħossu l-istess sensazzjoni. Barranin, Maltin, kollox. Mort fuq il-post u realizzajt x'kien hemm. Żidna l-air condition, żidna il-pjanti u hekk, żdiedet l-umdità u dal-fenomenu spiċċa. Ma dawk huma phantom bugs. Sawa? Għandi nies mbagħad li jmorru oltre li kull tikkalera, araħ, emmiet miexi u jħalli biċċa tejp. Kellu wieħed immela d-dar bit-tejp il-madu. Sewa, jorqod ġal kamra tal-banju u jittejpja l-foil ma' rasu. Isma di ma namilux kien għalli wieħed li ra orb u kisser id-dar biex forsi jabu. Għabbat tispiċċa bħal qattus. Iwa, tagħmel laser u tkisser kollu. Ġifieri, eżatt, ġifieri. Ma dak xi mhux għal ma kellux xi ħadd li beda jitnejjek bieħu. Eżatt. Issa imma bidej li orb men. Mal-ħajt. Issa, ġifiri naffajt ta' sal. U għana nitkellmu fuq nies li mhux qed jieħdu mediċina, mhux qed jieħdu drogi u affarijiet, u qegħdin ġifieri jiena nasal għalli huma phantom bugs, mhux nidħol għand xi ħadd nibda ngħaddi żmien bih, qatt ma nagħmel għalik. Le, mhux hekk ċertu ster kunu taddaħ. Meta nidħol nibda nipprova nifhem x'inhu jiġri. Għalfejn imbagħad tirrealizza li għandu pereżempju fobja estrema u moħħu jibblokjalu milli jara. Għaw min jifqa bieb tal-ħadid biex joħroġ jekk ikun f'kamra ma' werdina, pereżempju, jiġifieri tiġi s-saħħa ta' jekk tagħmel ta' ilbu tiġi s-saħħa ta' barra minn hawn li jibbuttak b'karozza dak il-ħin. Jiġifieri x'inhi dik superpowers bħal ta' Marvel huma affarijiet għalhekk tittanalizzaw wieħed u mhux għax hija każ komuni mela hija fatti. Sewa, issa jiena ovvja inti qed titkellem l-iktar persuna xettika. Li jek taqtali, di mux ħanitlob il-mulej biex jgħala qili. Ġifieri jiena 100% ateist, 100% xjentist u kważi impossibbli nasal għas sopranatural jew biex nitlob għal xi alla partikolari. U di kien breġġa fija bl-esperjenza jint wilit Malti, għamduni u għamel, imma mbagħad meta bdejt nikber bdejt nirrealizza
Però, ma tiġ tinnega ma daw l-istejjer tidħol vera fil-font biex forsi tasal xi forma ta' konklużjoni. Ikun hemm waħdiet li huma ikunu affarijiet isma' daw tant għandhom introduzzjoni stramba minn fejn ġejjin kollha, ġifieri darba qed wieħed għallira nemmlu ġgant, ġifieri u kien lesti beħ id-dar. U jien għaddejni biż-żufjiet, nidħol għandu minn dan niedem. Nemmlu wieħed kellu. Wieħed ta' kif daħal id-dawl tax-xemx jaħbad fuq biċċa maduma tleq. Tolqot innemmlu. U jiġi qudiemi bħal m'għandek id-delta tal-kitarri, nemmlu kbar minn dil-kamra. Ostja. Kellu raġun dal-bniedem? Kellu 100%. Ma kienx qed jivvinta. Imma tista' tgħid li jeżistu nemel dellijiet erwieħ ta' nemel għax hekk spjegaħha li fihom daqs ġissulaj. Da vera, da mhux minn moħħu, da mhux phantom bug, ra oġġett. Però jien ma stajx ngħid għandu raġun, kelli ndawwer wiċċu da minn fejn ġej d-del. Bellaħlek moħħu. Għazgħu li bellaħlek moħħu. Sawa, dan nemmlu biex taxxaqa kien mejjet. Terġa. U temmen li nemmlu mejjet jiċċaqu l-antenni, ġifieri kien għaddej xi buffura tant fina li ċċaqlaq l-antenni ta' nemmlu taf x'intejt. Nari, allura kif tidħol hemm ġew tara, nemmlu ġgant, daqs il-jum fant. U qed jiċċaqlaq naqra, u qed jiċċaqlu l-antenni. Kieku ma konx bniedem vera ma nemmem xejn, kont noħx bħalu nidlu għandek raġun. Tifhem? U taf kemm donna fiċċu dal-ostja nemmlu? Imma nemmlu kien. Astja. Ġifieri qed ngħidlek tidħol fil-fond ħafna li xi kultant anke l-affarijiet li toħolhom li tixtieq li jeżistu ma jkunux. Sawa, taf kemm hawn rapporti ta' dinożawri fid-dinja? L-ostja. U Sasquatch u Bigfoot u għadżemmi. Il-Bigfoot Stramp, Jien ma nistax jien ċert li m'għadhomx jeżistu dinożawri. 100%. Dinożawri ovvjament. Imma x'inhi raġuni? Id-dinożawri fil-verità għadhom jeżistu. Għax id-dinożawri ma għandux safar. Ġifieri biex dinożawru baqa' dinożawru bħalma kien 65 miljun sena ilu ma tagħmilx sens għax speċi s-soltu ma taqbiss il-miljun ġiex miljun sena. Ġieli smajt Mogobli Membi. Mogobli Membi jgħidu li huwa dan Ceratop xejdu. Triceratops? Le, tal-om twila u xejdu. Pal Brachiosaurus? Ejja, pal Brachiosaurus li insomma Mogobli Membi. Sauropod. Sauropod. Mogobli Membi tfisser dak li waqqaf l-xmajjer. Ġifieri xu kbir u da u hemm xi rapporti insomma u hekk. Iktar nasal nemmen. U Loch Ness Monster. Daqs kemm jemnu nisbieħ. U ritratti u affarijiet. Qed jgħidu dal-aħħar li xi il kbira. Isma' jiena darba qiegħed lej Sri Lanka u toħroġ dik il-leatherback turtle. Kbira dik daqsiex. Enormi, dik għara ħalqa men ġewwa. Mhux biċċajt, xċux daw il-films tal-fiction, tal-alieni u hekk, ħalqa kollu jisu xewkek biex tikol il-bra. U konna l-barra, u jikret ħafna l-barra iktar minna, u toħroġ ħolqa men. U ġebditu naqrona. Jisa ħambek, Jisa Loch Ness Monster, eżatt. U kif rajt għajnet, ma stajċ nqabbila, ma dak xilwa. Kifni? U bdew jgħidu, illallu bħal Loch Ness Monster, pletosaur kien wieħed jifhem xjentist, tant tad-dinożawri, bda jista' jkun pletosaur, jgħidlu x'pletosaur l-ostja, insomma, nimxu, u kif eżatt nas u minna u karzu tiegħed l-darbiet, u liet u titla l-oxra tagħha fil-wiċċ. Ndunajthom bad. U enormi ta' biex biċċett nofs id-dajsa tagħna. Kbira. Diġi biex Mirko. Kont jebbir zabuġa darba minnhom ħaramejja ta' tempejpu jena u siebi u kien nerba birra u xrajna McDonald's u intfajna dak iż-żmien kont nejbik tasty. Intfajna fej xat minnu bdejna naraw sejn fek. Għalli ara Dolphin. Batman, u d-Dolphin ġieħdejna. U tajtu biċċa burger, ma nafx iż-zoppa mill-bijek li xew le, imma niżel l-isfel u reġa' tela u bdejna nfawlu l-birra wkoll. Għaldu kilab, għax u ma. Ħadd ma jemlek, li ma-xatta. Mela, mejlux kienet. Dik l-unika darba li rajt jiena. Għalfejn ma nġibiex di mhux tajba jew. Tajba ta'. Ma milċi ħażin. Ma mmurx
Mid-dalliba dolfin bil-liba burger. Ħadd ma jemnek, men. Il-burger tiegħek għandhom problemi Dolphins. Ġifieri fil-qasir li huwa interessanti, kull ma qed isimek daw l-istudji qegħdin online u issa ħattalla il-daw tagħhom. Bis-saħħa tiegħek? Ejwa. U importanti jiena insegwik għax inti għamilt xi ħaġa pioniera u Malta, inti kellek il-bajt li toħroġ suġġett li naħseb anke jkun noqgħod naqgħod ikun minnu għax suġġett li n-nies jistgħu jirridikulawk. U fimni xi ngħidlek. Nosti kuljum jirridikulawk. Però kellek dik is-sinsla u naf li tagħmlu volontarjament u dedikat u bniedem li għamlu volontarjament diġà għandi admirazzjoni kbira leħjiena. Li qed tagħmel ibqamlu żomm struttura mudell xjentifika, fl-opinjoni dejjem tiegħi issa para dak li huwa li hemm evidenza konkreta li tista' twaslek għal skoperta ġenwina xjentifika u l-affarijiet l-oħra kollha li jista' jkunu mart mentali, jista' jkunu derijiet strambi u affarijiet oħra li sabiħ jiena kieku xi ħadd joħroġ ktieb fuq il-ħirsa ta' Malta. Sawa, imma jagħti raġuni valida għalfejn dawn il-ħielsa deru, jien l-ewwel qed li nixtieq. Ġifieri m'għandi xejn kontra n-nies li raw xi ħaġa, imma jien għandi mhux kontra, ma naqbilx ma nibilgħu l-affarijiet bħal mazzun u ngħidu melek ġara hekk ikun. Għax hekk iżżomm il-poplu ignorant lura. Sabiħ li l-poplu jissaqsi, jitgħallem u jikber. Tix inti ġiex esperjenzi li naf li huma test. Li t-test jagħhom. Il-fenomenu. Forse t-testjhom jien. Mela kien hemm waħda kellha missiera għandna ġibu waħdi. Li kien insomma ma kienx jimxi sew magħha, ma jfissirx li ma kienx jħobba ma kienx jimxi sew magħha. U di darba għala ċiċaba ta' Kristu minant missiera u kienet ġifiri mkisra fis-sodda u raddi l-figura sewda u għallila jekk tit neħilsek minnu. Fimt? U għaltlu le. Issa bħal di sinjura kelli sinjura oħra li l-istess, il-test jaħħa u għaltlu le. Pero naf nidem ieħor li għallu il-lejla mull-lalqa u mar. Fim ċirrit nejlek u baqjider. Issa ma nafx. Ma għaddix it-tweġibita kollox, ġivi ċertu nies li kif qed inti hemm nies li naf li kollox jgħaddi. Naf nies li huma ġenwinament tal-kelma ma jikdbux u ħbibtijiet tal-qalb u raw affarijiet. U id-dajja emmerjom. Pero nemmen li jekk il-kas ma taħdux personali u ma jkollokx inkwit li ħatwaġġa l-persuna li hu u tidħol fl-isfont kien hemm wieħed kien hemm każ kont rajt fuqu kien beda jemmen kien eżatt kellu l-missier kien isawtu ħafna hekk u kien jemmen li u kien sama kemm il-darba xi ħadd irid jgħinu biex għadda ma kellux il-min jgħinu allura moħħu ħadem hekk li u mbagħad sabu l-missier mejjed għallu noqtollok il-missier speċi. Jgħaddi snin twal u bid-DNA sabu li mbagħad kien qatlu stess. It-tifel qatel il-missier. U ma jafx li t-tifel qatel il-missier u bkieħ fil-funeral id-dispieċi għal missier u kollox. Dak li kien jgħidlu noqtolok il-missier u dak kien u stess. U l-moħħ tiegħu stess biex isarħu għax inti il-bniedem jista' jimmaġina daw tfal kollha li jkollhom invisible friend daw xejdulu. Kollhom dan il-ħabib invisibly. Daw ħafna drabi kollhom xi forma ta' issue da tfal li ma jsibux ħajnuna minn nies realistiċi u joħolqu karattru biex jgħinu fil-ħajja u vera jgħinu fil-ħajja. Inti aħna naħdu pieċer naraw il-films u l-avventuri, daqs kemm ħobb Disney, ma nindaqx ngħid, dawk huma karattri fittizzi li jippreżentaw ċertu nuqqasijiet tagħna. U inti meta tisma' l-mużika u tisma' tara ċertu films,
Qaqad nisma' Sylvester Stallone jitkellem, Rambo u Rocky u ċertu dialogi li jgħid l-lum huma leġendarji kienu Stallone xtaq jgħidhom lill-missieru, il-vera missieru, għax missieru kien vera tiran. Kien jibża minnu, qatt ma qalomlu, u ħarġhom fil-films. U bekk saru xi ħaġa li jinspiraw in-nies. Ġifieri ta' ċiklu fejn imur il-moħħ il-bniedem. Mill-ħażin joħorġ it-tajjeb. Ġifieri mhux qed ngħid li kollox huwa ġen tal-moħħ, però ħafna drabi nemmen li tista' tmur għall-eruq ta' xiex qed jikkawża dak l-oġġett. Taħseb li il-fattur tal-films tal-biża' ħoloq din nix li jennaf ħafna li sjabdu jimmaġinaw l-affarijiet. Għax jien eżempju dawk min li ra xi ħaġa jennaf xi fatat, xi tip ta' fatat. Ġieli qasna tikasu, fimt, bil-mod ta' kif jiddeskrivi li ngħid il-libba film da. Isma', inti jaqbad l-istess persuna. L-istess persuna qed ngħidu. U rieħ film ta' daħ fil-għaxija, u rieħ film li jaqtaw mit-ċaċċis. U tfilu d-dawl, ġadaru stess, u kol jitwaħħax. Għax il-moħħ jimmaġina tafala, għax il-moħħ jimmaġina biex jippreserva. Tinsi xaħna fl-antik, jekk inti kellek xi nannu, jettiex ġar, caveman, u kellek xi nannu ġarrab trajt nannu daħal għalih il-junu kielu. Inti, forma ta' protezzjoni hija li l-moħħ iżommok alert li kif tisma' jew iżommok alert biex inti tlebbet mela l-moħħ qiegħed jipproteġik li kull ħossu da jinterpretaħħa simili ta' dik l-esperjenza ħażina. Qed tifhem kif l-affarijiet tipo sens ieħor. Sens ieħor, għax at the end of the day il-ġisem xi jgħid mhux jisservajvja jgħix u jipprolifika, jipproġetta. Ġifieri da bħal maħna din idħlu fis-suġġett ta' lajiet, surviving. Mela. Ġifieri dik li toħloq id-diversità, sim li toħloq għax il-bniedem egoist. Madonna naqa. Għax l-egoizmu huwa parti mis-surviving. Mis-surviving, inti kien ħareġ ktieb għal-telespettaturi li qed jisimgħu jismu The Selfish Gene minn Richard Dawkins. Richard Dawkins tista' tgħid huwa Charles Darwin tal-lum. Imma Charles Darwin ma kellux biżejjed materjal biex jaħdem. Charles Darwin ħadem biżejjed biex wasal għal-teorija tal-evoluzzjoni l-lum nafu li jafatt. Però Charles Darwin ma laħaqx il-ġenetika. Charles Darwin xraba jnieħ u ta' bniedem intelligenti li kien assuma kif jaslu l-affarijiet. Il-ġenetika sinna nafu minn assis waraħ, wieħed ċertu Gregor Mendel li ħadem fuq il-piżelli. Umbat fil-50s komplena naslu fil-mediċina u fil-ġenetika u f'affarijiet oħra. Da Richard Dawkins għadu ħajjellhom fuq is-70s. Ħareġ ħafna kodba li huma mhux kontra l-reliġjoni ma jiftaħlek għajnek bil-stupitaġni. The Selfish Gene, ħareġ wieħed The Watchmaker. U affaritek li inti meta taqraħħom tibda trealizza li dejjem ma vera. Ma jagħmel sens. Ma jagħmel sens il-mod kif nimlew il-ħajja. Però l-bniedem tant bħalma semmejt inti jibża kif qed tgħid inti u għandu bżonn dak il-reliġjon fil-verità hija apparti li inventajni għal kontroll u affarijiet oħra, però kemm tħossok safe inti li taf li jekk għamil xi ħaġa tal-ġid ħad tiġi premjat. Inti tagħmel xi ħaġa antik xi ħaġa. Li taf li ħankun sewwa hekk, ħammur x'imkien aħjar. Kemm tal-biża bħala bniedem li jien naf li once li ħammut min jinsejja imkien. Dak li għamilt sewwa suf, m'iniex ħanġi premjat tal-li għamilt xi ħaġa tajballu. Però nippreferi ngħix fir-realtà milli f'ħolma li naħseb li ħammur il-ġenna, ħammur l-infernu, ħafna. Għaw ħafna eżempju li tant kemm il-bniedem jipprova jgħix to survive. Li eżempju għaw bċertu l-ġil, ħanejta kontra l-ġilli. ċertu l-ġilli per eżempju jizzewġu mara biex ikollhom isa made men. Mela. Housewife. Ġifiri, imma emmek biex għax jibdejt nara di anki l-annimali għamlu għaddi sostja ikollhom. Dak biex turika waħna ġej mill-annimali. Mill-annimali, eżatt, men.
Kemm hu f'ġvera aħna xi ħaġa superjuri kemm għandna ġbija. Eżatt. Jiġifieri ċertu annimali jagħmlu dil-biċċa xogħol li jżommu l-mara mejdja u nkella pereżempju bħal ħamiem ikun hemm wieħed minnhom li jkun gej li joqgħod fuq il-bajt. Dik kont ittilek jien. Intelligenti. Imma nsejt kien hemm xi ħaġa oħra u qed tara ostja l-istess ħaġa di. L-omosessualità teżisti fuq 1800 speċi li nafu bihom. Penguins. Ma mhux ġast l-omosessualità, anki pereżempju bej il-male u l-female, eżempju l-male iżomm il-mara ġast li kieku ġast biex iżomm. Eżatt, hemm dak l-asfur pereżempju li l-mara tissakkar ġewwa. Mela, jalaqa. Kemm qed jagħtikol biss. Mela. Jiġifieri. U daqs kemm hemm affarijiet ta' relazzjonijiet hekk imbagħad hemm għasafar oħra li bballaw il-ferħ tagħhom lill-speċi oħra. L-ispeċi oħra, eżatt. Bħal kuku. Id-daqqu kaħla bil-Malti. Ara, il-daħqa hija li aħna tant aħna intelligenti, però fl-istess ħin ignoranti li ħafna nies għall-kumdità jgħixu martirju. Mela inti jekk tkun ma' persuna ġbajt miegħu u kollox. Għandek tibqa' miegħu għax komdu, għax issiba taħsillek il-ħwejjeġ il-platti u da. Ikollok kumdità tajba vera, imma ma tgħix ħajtek, ma tgħix komdu, aħjar tgħix waħdek milli tgħix imdajjaq. U kemm inti egoist li tħalli l-ħadd ieħor imdajjaq jaħdem għalik għal omrok. Ġifieri, qed titkellem minn affarijiet li rajt minn esperjenzi personali, ġifieri, jekk vera persuna tħobbu, għax naqgħod tkun tħobbu, da suġġett tastja. Itilqu, ħajjiex ħajtu. Inti diġà meta inti anke ġib it-tfal fid-dinja, il-pis li taqa' fuq il-familja, għar taħsibx li t-tfal jaqdu l-familja, it-tfal ħassru l-familja. Għax il-ġliet li jinqala bejn il-ġenituri ħabba tfal. U huwa jkompli kisser il-pilastru. Però kollox fih is-sabeħ tiegħu u kollox fih u nammira dawk in-nies li jien ixilhom jagħmlu umorhom flimkien, imma mbagħad hawn min kapaċi 6-12 għada jgħaddi. U mbagħad hawn min vera jinħabb ġenwinament u kien xurt jagħt li sab li xtaq u baqa' l-istess, imma li noqgħod hemmhekk għal kumdità. Feddaħ. Illum il-ġurnata worth it. Żomm mejda x'tagħmellek xogħol aħjar żgur mill-mar tad-dar mingħajr ma tgħid. Prostituta biex taqdik bis-servizzi, għax inti għall-inqas l-ħallasta di mhux ħadd m'għandix aptit. Mela għandek is-servizz. Ġifieri mhux qed nirreklama l-prostituzzjoni tif mhux ħażin. Jekk tkun legali. Tkun legali u tkun u bl-irċevuta jekk jista' jkun ħan ikklejm jaħħa. U bit-testijiet u hekk, why not tu? Ġifieri kull illum kollox wert tixtrih. Sawa, sakemm ma tkunx qed tagħmlu mill-qalb. U il-bniedem ġiex kultant taqqas jifhem lilu nnifsu. Aħseb wara biex tgħix ma' ħadd ieħor. Biex tgħix ma' ħadd ieħor tikollok kompassjoni inkredibbli. Inkredibbli, da. U dawn x'qed ngħidu l-mara biss, sħabek tax-xogħol u liedek kulħadd. Ġifieri il-paċenzja li tikollok u din tiżomm ġo moħħok kull darba li inti qiegħed ma' xi ħadd għandek 50% tiegħek. Mbagħad bit-tfal għandek 25, mbagħad bil-kelb għandek 10. U tibqa' żejjer, għax kull ħaġa li għandek toħodlok il-ħin. Jiena minni, jiena forsi nista' ma' riq. Però jiena mħabba lej l-annimali lej ċertu nies li għandi, daw jaħlu l-ħin. Ta' veru, ma nistax nuża kelm oħra. Li kieku jiena m'għandix daw in-nies, minflok noħroġ studju kull xahar, noħroġ 4 f'xahar. Għax nejxa l-istudju kieku, pero naqaħina tfajla, naqaħina l-uliedi, mux naqra, ħin. U l-ħmar għanda bżon xaħġa, u l-ermu għandu bżon xaħġa. Daw jiġu qabel kollox. U l-pjaċir l-irtuni għax jgħatu l-imħabba l-ura, l-annimaġ għol tanti kitu kiktar minn uliedek. Ġivi, mux jtnejt li u maħżina. Ħmir vera fucking intelligenti, men. Għas ideja m'għandek, men. Ħmir, tant kemm intelligenti li jekk ma tkunx taf is-suq u jgħinek hu. Il-ħmir jien noħroġ għas kappestru. Bis-sejta qed ngħidlek. Jimxi miegħek. Il-ħmar ngħidulu ħmar. Privita naqra ignorant iktar huwa żiemel. Għax iż-żiemel la parti li huwa doċili u kollox, però żiemel obbedjenti. Obbedjenza hija tip ta' ignoranza għalija jien, għalija personali. Bniedem obbedjenti. Imma żiemel jekk jitlaq ma jerġax jiġi lura bħal ħmar. Ħmar għax ignorant. Mhux ignorant, huwa żiemel hu. Ħmar. Mhux ignorant rasu jibsa. Jekk jgħidlek minn hemm ngħaddi. Bħalma jkun bniedem intelligenti. Tifhem. U tinduna l-intelligenza l-għandhom, inkredibbli. Ma jiftaħlek grada jitlaq imur x'imkien jieħu li jerġa' jmur lura jagħlek il-grada. Jien kien wieħed ċieħ, mhux tal-li qed issemmihek biss, kienu jmorru jbijaw il-fajjenza fl-antik daw. Da ħmar kien
joħroġ mill-grada. Jibqa' tiela t-tala fi triq waħdu taħġi. Jaqleb ix-xarretta tal-bliħ men. Jaqleb ix-xarretta u d-xarretta dal-xieħ kien jipparkjaħa fuq il-ġebel. Jaqleb lu x-xarretta l-ġatriq biex imorru dawra. Astja. Tal-bliħ. Imma bat jikiddeċidi jikol ħaxixa tista' mhux is-sawtu. Mhux hekk. U jekk is-sawtu ħajubrak. Jekk kelmu bil-kelma tajba, jien inkun parkjajt mhux biċ-ċajta. 600 metru l-bot minn fejn għandi l-ħmir. Kif jisimgħu l-korza tiegħi, tisimgħha tajjed. Astja. Mela, ħin likel. Tmur l ħdejt tank. Ġifieri, u jekk tarak tiftħu darba darbtejn tiftaħulek. Inkredibbli l-imħabba li. U Lemu għandu intelligenza differenti. Lemu per eżempju, mija jilab golf. Lemu, għax mara. Jilab golf ġifieri tikdaqqa b'sidru jarmik. U meta jiġri da, u għandu dwiefer iktar aħħom waħxek għax u annimal b'saħħtu u annimal aggressiv fin-natura. Imma jinrabbi. U mbagħad għandi tfal tiegħi li qed jitfarfru għandi tfal li jkunu ma' tfal tiegħi. U jimxi bil-mod isu t-tfallu jixajdulek magħha, jarsaq lejhom bil-mod, iniżżerrasu biex ma jiddominaħħomx u meta jkun bil-wieqa. Dak rispett minn naħa tal-asafa. Jinżelek u da, u ħallihom tmellisom u hekk u kwiet, mija jistorbju għajat isu monstru, isu dinożawru, u magħhom isu tiġiġa. Ja, n-tofli għandi makaw. Dik li kelli dik il-problema ta' ċurket ma tal-qed iċ-ċurket. Ejwa, niftakar, dak blue and gold. Le, illegal. X'inhuwa? Illegal. Mizzar tik. Dak kon ġibtu tawilu. Afġitu. Mela. Dik vera fucking intelligenti. Il-pappagalli huma xadini bir-rix. Dika kont noqgħod nara dokumentari ta' Hitler ta' żmien il-gwerra, tin-gwerra dinija. U bdiet taqbad il-kliem men, mhux bil-paroli qed ngħidlek. Għax, ifhem, ċertu dokumentari rajthom xi darbtej. Imma eżempju, mbagħad kont qed nara film nista' ngħidu. Kont qed nara film ta' Indiana Jones u kien hemm biċċa fit-trejn hekk u kif daħal fit-trejn Indiana Jones sab soldati. U dawk is-soldati għamlu insomma taf inti. Il-mossa. U dik niżlet hekk fetħet għajnejha hekk u bdiet ma ħallitniex nara il-film, baqgħet sejra. Għarfithom. List baqgħet sejra fil-sħiħ, men. Għax intelligent. Isma' u kemm jgħixu ħajja twila. Għax huma tinsix kemm huma soċjali. Imma kif jgħaddi żmien għandhom time span il-Makaw. Li kif jgħaddi ċertu żmien insejt kemm jinbidlu, Mhux bħal African Grey. L-African Grey jibqa' doċili u bħala l-iktar wieħed li jparla, Ejwa, imma dawk kosti għandhom xi ħaġa. Il-Makos ukoll jgħixu ħajja twila, pereżempju Churchill taf kemm ilu li miet. Winston Churchill, il-Mako tiegħu milux li miet. Issejwa riċenti rajta dik. Ftit snin hekk, ġifieri. Ara, għax dan huwa suġġett sabiħ, vast, jien naħseb dik l-iktar ħaġa importanti. Mill-opinjoni tiegħek kulħadd jaħħa differenti. Li ma rridux narmuhom u naħbuhom taħt it-tapit dawn l-affarijiet. Jien l-ewwel wieħed li nikteb fuqhom, sewwa. Però jien nagħmel distinzjoni x'inhu huwa akademiku xjentifiku u x'inhu huwa folklor. Ma jien diġà qed nagħmel distinzjoni. Issa. U n-nies għandhom ikunu kburin din naqa' ta' gżira kemm joħroġ kultura sabiħa u folklor. Però ma jfissirx li l-folklor huwa verità, realtà. Huwa xi ħaġa li missirietna msiek ma kellhomx mod ieħor u kienu għalihom hija l-Bibja u ma kienux jafu mod ieħor. Allura awtomatikament dak kien l-eżempju tagħhom. Illum il-ġurnata fid-dinja li qed ngħixu llum u kif qed ngħixu llum għandna nifhmu li dak huwa folklor li għandna nirrispettawh. Però għandna nifhmu li dawn l-annimali bis-saħħa ta' dak il-folklor waslu fil-periklu tal-estinzjoni u għandna npoġġu folklor hemmhekk u nirrealizzaw ir-realtà kemm dawn l-annimali ħafna minnhom huma benefiċjali u mhux għax jiddu naqa' differenti minnha għandna nikkalpistawhom sewwa. Dak qed nitkellmu x'qed naraw viżibbli b'għajnejna. L-affarijiet l-oħra li huma spekulattivi u li huma strambi, ma tistax tgħid li hemm mhux vera jeżistu l-aljeni, ma tistax tgħid però tista' tagħmel distinzjoni x'oġġett x'inhu huwa ivvintat mill-bniedem b'ġaktieb biex jaqdi l-bniedem
daw l-affarijiet ta' ħirsa huma xi ħaġa li huma folklor tan-nies, anke qas fil-Bibja ma jidhru jekk mistejjer żball affarijiet ta' jekk. Jew jgħidulhom affarijiet differenti. Sewa. U dawk għandhom jiġu spekulati għax hemmhekk jidħol il-survival tal-bniedem kif jaħsibha, mart mentali, taħlit tossiku, tista' tikklassifika f'ħafna prinċipji oħra. Sewa. Però jekk oġġett jiġi studjat ċertu modjul u ban mhux biex twassal riżultati kif tixtieq inti, imma ban biex twassal riżultat, il-konklużjoni ta' kull suġġett hija taqa' xjentifika u taqa' sabiħa. Nisperaw biss il-biża tiegħi hija li jekk xi darba u nixtieq li xi darba tinstab ħajja aljena barra mid-dinja jkollna t-teknoloġija li mmorru hemmhekk, jew tinstab xi ħaġa li waslet hawn tgħaddi through channels li huma xjentifiċi li ġeneralment tgħid tisma' nista' mmur nfittix fuq hija realtà mhux tintilef ma' ħafna affarijiet li vventati li hawn il-bniedem. Jien nixtieq li l-istudju qed nagħmel ikolli naqra iktar għajnuna. Għax jiena l-interess tiegħi huwa il-fenomenu kif jinterraġixxi man-nies. Dak l-interess tiegħi jien. Okay. Jiġifieri jiena l-iskop tiegħi huwa għalfejn il-fenomenu interreġixxa miegħi, għalfejn il-fenomenu interreġixxa bil-mod ta' kif interreġixxa miegħek. Jiġifieri dellek bħala UFO. Għalhekk qedlek jiena niġbor kollox taħt keffa waħda. Eżempju jiena l-UFO għalija huwa l-pjanu. Eżempju l-orbs huma l-kameras. Illum deru l-orbs. L-orbs jissejħu anke fil-Bibja l-ilsin tan-nar. Fimxie l-itnejlek, da, mux illum, l-orbs. Pero l-interpreta dak iż-żmien u l-interpreta jista' jkunu xi ħaġa kompletament differenti. Ejja, mux jekk ma meda, orbs, per eżempju, jekk taqra l-iskrittura fej Suleman ħoloq xi ħaġa biex daw ir-rejiet tad-dinja kollha setgħu jikkomunikaw der irsin fuq rashom. Xi tip forma ta' teknoloġija li ma nafx. Min naf. Għalhekk ma narmi xejn, nassoċja kollox teknoloġija żiel. Ta' mektar sens li teknoloġija mija xi ħaġa sopranaturali. Sopranaturali, eżatt. Mejju. Ma, grazzi Arnold tal-ħin tiegħek. Xejn. U l-Insektopja kif insejjer? Biex nagħtu update. Mela, ejwa, l-Insektopja sejjen tajjeb ħafna. Bis-saħħa tiegħek frixna ħafna iktar l-għarfien. Nippruvaw dejja. Ġifieri, u qegħdin ngħidlek il-verità tant kibret li qegħdin nippruvaw nsibu x'imkien ieħor fejn niċċaqlu għax ma nistax nibqgħu mifruxin nixtiequ jkollna żona waħda ġifieri. Taf nixtieq nipprova miegħek men nixtieq nipprova hops. Hops? Hops, nagħmlu hops. Hops mill-insetti, ejwa. Fax li s-si, mux ħan inventaw il-rota jenu inti. Ejwa, zatt. Li sa' jkun hemm tajjeb huwa li ħan inventaw jenu inti minn insetti li mhumiex is-soltu jagħmlu, pereżempju l-ħobs isir żgur mill-crickets. Ġa provajtu, ejwa. Sewa, u nexxielek? Imma l-kuntest tistja ma ġiex tajba minn xi ħaġa ħażina jiena. Imma kull ma kelli pakkett wieħed, jiġifieri kwistajtu. Fej jiena fej jidħolik, jien fej jidħol insetti waslek sal-aħħar, fej jidħolik taf dan ix-b'toast naħraqa. Jiġifieri bil-toaster b'kollox. Erbar trajnu, jiġifieri nipprovaw. Xi ħaġa interessanti li qed tgħidli għax l-insetti li għandi jiena nemmen li fihom iktar valur ta' proteini u carbohydrates u affarijiet hekk. Mhux nemmen, il-kelma nemmen ħażina. Qiegħed naħdem bħalissa ma' ċertu universitajiet biex dak li qed nissuspettajiet nikkwantifika f'data u papers. Imma bħalma inti tagħmel il-ħobs mill-grillijiet mill-crickets, l-istess proċess jista' jsir mill-ispeċi ta' insetti għandijiet. Biex nkunu ċari ta' ma kienx tajba. Ismani, waħda. Ma kienx tajba. Jekk taqbad il-ħobs Maltu ma jkollux il-melħ neċessarju. Mhux hekk. Jimmilux ħobs Ġermaniż ma jtna offend il-ħadd. Nippreferi niekol petta żarbu milli naġandu. Daqshekk ħażin, ma jfissirx li ħażin biex tieklu, imma t-toma ħażina. Ġifieri jien nemmen li b'naqqa tweaking. Ejwa għalhekk. Għandi ħsieb nipprova donuts. Donuts bl-insetti? Fimni, donut, mela sawa, namlu oġġett ħelti mill-insetti, mbagħad tifqgħu bit-sokkor. Le, daħħal li fidi mbagħad. Ħelt wise,
Tax tinkwieta. L-insetti nixtieqin li wassal li ikunu health-wise għan-nies. Namilhom lok donut healthy, xorta. Tax tħabbeżhom. U l-iktar ħaġa importanti huwa li naqsu l-footprint tal-problema. Mhux hekk. Li qed nagħmlu bħala bniedem. Għax efhem, il-ħobs ma kellux tomma. Pjaċevoli, imma naħseb li donut tkun passabbli. Jien naħseb. Sib ir-riċetta wkoll, da mhux ma tistax taqbad replacement ta' tqiq biss. Intaħli fidejja ħasra. Ġiri l-ewwel darba fih mhux ħadġi. Efhem, nagħmel mhux ħanagħmel xi bomba. Ħalli provdi lek l-insetti u jekk ikun tajjeb. Nipprovaw dejjem. Grazzi, Grazzi inti. L-erbaħra. Għakka maħna mġina, ħanamlu ħabż minn insetti.